Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwart ta' filgħaxija dejjem fuq One. Id-9 ta' filgħodu fjum tipiku xitwi. Skiet itarrax fiċ-ċentru tal-Komunità Terapewtika ta' San Blas f'Ħażebbuġ. Jikser l-iskiet il-ħoss tal-ħabel tal-bandiera Maltija mezzasta iħabbat mal-arblu. Mill-kappella taċ-ċentru ta' San Blas fejn il-ġimgħa ġie espost għall-qima ħareġ mir-residenti stess għall-aħħar darba Don Victor Grek. Il-post fejn Monsinjur Grek għatta l-biċċa kbira minn ħajtu, fejn bożza u bimħabba kbira end biex jagħti lura l-ħajja lil diversi persuni li ġew bżonn is-servizzi tal-Caritas. U t-tama ta' Monsinjur Grek iddiret fajn residenti li għalkemm kellhom ix-xita traxxax fuqhom ma waqfithomx milli juru l-gratitudni lil dak li għalihom iqisuh bħala missier. ċabċiba twila u tfieħ ta' fjuri fuq it-tabut ta' Monsinjur Grek, ir-residenti ta' San Blas taw l-aħħar tistima lill-fondatur tal-Caritas Malta. Bajnejhom miksurin, kulħadd kellu kelma waħda fuq fommu, rispett. Bil-kuraġġ u determinazzjoni, ir-residenti ddaru ma' Don Victor Grek biex għall-aħħar darba jitolbu miegħu. Biex għall-aħħar darba Don Victor Grek ħareġ minn dik li bdiet ħolma. Ħolma li salvat ħajjiet u salvat familji. Binja li se tibqa' l-legat b'saħħtu ta' Don Victor Grek. Is-sens ta' dieqa dwejja għal terf ta' xi ħadd li kull marit huwa ġid inħasset fuq residenti li tilfu issa lil xi ħadd li jħobbu. Minn hemm il-kortejo funebri qabad triqtu lejn il-Knisja Parrokjali ta' Marija Immakulata u mill-Knisja f'Talibraċ. Il-post fejn Monsinjur Grek għal diversi snin kien jikkonċelebra l-quddies u lejn l-aħħar ta' ħajtu kien ukoll jgħix hemmhekk. U dan ġie anke rikonoxxut mill-istess parroċċani li laqgħu lil Monsinjur b'xita ta' fjuri mitfuqajn mill-erba' rkejjen ta' Bisbit il-Knisja. L-apprezzament ta' Don Victor der ukoll f'kartellun kbir bil-kliem Grazzi Don Victor. Fuqhom kulħadd kliem ta' tifħir minn ta' parroċċani li ddiskrivew bħala qaddis jgħix fostna. Iċ-ċabċiba dwiet ma' din il-parroċċa żgħira, iżda kbira fl-imħabba li kellha lejn il-Monsinjur tal-qalb. Tislima xhieda ta' mħabba u rispett li l-parroċċani kellhom lejh. Il-kappellan tal-Ibraċ sellem il-memorja tal-Monsinjur permezz ta' silta mill-Evanġelu skont San Luqa. Inti kont għalina għal din il-parroċċa, għal pajjiżna ta' dawl, ta' kumpanjatura. Il-kliem tiegħek mimliħ l-ewwa, il-kelma ta' kuraġġ. Aħna rridu nirringrazzjawk, isemmu speċjali din il-parroċċja tant għażiża li tajt servizz mill-qalb. Il-komunità kollha tirringrazzjak ta' kemm smajt qlub li ġew iferraw qlubhom għandek. Isliem Monsinjur, grazzi ta' kollox. Inħobbkom ma ninsewx lill-fqar u lill-batuti.